Nistennekom ħbib tiegħi u nilqakom għal programm ieħor miktub, programm fejn fih tafu illi aħna niddiskutu il-kelma tal-Alla, il-kelma tal-Alla mingħajr tlaqliq, il-kelma tal-Alla kif inhi miktuba u kif għandha tiġi interpretata. Fil-fatt dan huwa wieħed mill-punti illi illum ser niddiskutu f'dan il-programm. Programm li ħajitkellem fuq kontroversja kbira li mhux biss qiegħda ġol-Knisja imma anke madwar id-dinja. Illa li se nitkellmu fuq il-vaċċin tal-COVID-19 u nafu li għaw ħafna membri fil-Knisja illi jibżaw jieħdu il-vaċċin għax jaħsbu li dana huwa il-marka tal-bima. Sempliċiment għax qed jingħad bħalma tafu li jekk ma toħodix ma tistax tmur tixtri u ma tistax tidħol ġo ħwienet u dal-affarijiet. Imma dawn qed jinkwitaw għal daqshekk jiddispeċini għalihom għaliex huma malma ħażin huma imqarqa u għalhekk qed jaħsbu dak li qed jaħsbu. Ħana mela ċara, jiena f'dan il-programm m'iniex se ngħid għandek tieħu l-vaċċini jew le dik hija affari tiegħek, dik hija affari tal-individwu u kulħadd jagħmel dak li jħoss. Il-punt ta' dan il-programm huwa illi il-vaċċin tal-COVID-19 mhuwiex il-marka tal-bima. U dana ħanippruvawh mill-kelma tal-Alla stess. Għaliex hawn ħafna liema tal-kelma. U llum issib ħafna anki għax jisimgħu xi ħaġa fuq l-internet u allura saru għall-liema tal-kelma. U hawnhekk fejn niżbaljaw. Għaliex inti għandek tagħmel l-istudji tiegħek għandek tagħmel ir-riċerka mhux għax tisimgħu xi ħadd jgħid xi ħaġa toħroġ tal-liema. Imma hawn ħafna anke l-istudjaw. Ħanejdlok il-kelma tal-Alla illi huma mqarqa permezz ta' dak li studjaw u allura qed jgħaddu dan il-messaġġ għar-riegħ. Se naraw mill-kelma tal-Alla illi din il-vaċċin ma tistax tkun il-marka tal-bima, mhijiex il-marka tal-bima illa għaliex kif tajt l-iskrittura stess ma tistax tkun il-marka tal-bima. U għak fejn irrid nagħmlilkom kuraġġ bibtiegħi ħalli ifhimni jekk intom qed tibżgħu toħdu għax hija l-marka tal-bima ma tkomx għalfejn tiddejqu. Nerġa' ngħidilkom aħna mhux ħadtlu fil-mertu toħdu jew le l-iskop ta' dan il-programm huwa li naraw il-kelma tal-Alla x'qed tgħid fuq il-marka tal-bima u meta se sseħħ din il-marka tal-bima, meta ħad tiġi, min se jimmarkak. U ħataraw li f'dak kollu li qed ngħidu fl-aħħar tal-programm waħedkom ħatajdu din il-vaċċin mhijiex il-marka tal-bima. Ejja ħalli nibdew il-programm tagħna u nibdew bl-ewwel scrittura. Huwa interessanti li ħammorru ħafna fil-ktieb tar-Revelazzjoni għaliex ħafna jkwitaw il-ktieb tar-Revelazzjoni meta niġu għall-marka tal-bima u għaldaqstant aħna ħanibdew minn hemm. U nitlobkom biex tmorru miegħi fil-ktieb tar-Revelazzjoni kapitlu 13 li jaqrek kara. Hija qed jitkellem fuq il-bima ġifieri, il-bima issa nitkellmu fuq wkoll x'inhi il-bima ta' ġifieri għax ħafna forsi jaraw il-films jaħsbu li din ħadd tkun xi bima tiela minn ġol baħar jew xi ħaġa. Propjament din il-bima mhija xeħli fil-qawwa ta' gvern wieħed mondjali li ħajkun qed imexxi din id-dinja fil-futur qarib. Imma ejja naraw xejn. Revelazzjoni kapitlu 13 vers 16, araw kif jara. Hija ġiel lil kulħadd, iż-żgħar u l-kbar, l-għolja u l-foqra, il-ħielsa u l-irsiera, kulħadd issillu marka fuq idu l-leminija jew fuq ġbinu. Biex ħadd ma jkun jista' jixtri jew ibih jekk ma jkollux fuq il-marka tal-isem il-bima jew tan-numru ta' isimha. Issa, din l-idea tal-vaċċin li jista' jkun il-marka tal-bima ġej illa għaliex dak li qed iseħħ bħalissa, dak li qed jgħidu ħafna mexxejja bħalissa jiffitja eżatt ma' dak li qed jgħid dan il-vers. Fil-fatt qed naraw illi f'ħafna pajjiżi qed jidħol il-mandat illi jekk ma tippreżentax xhieda li inti ġejt ivvaċċinat ma tistax tidħol f'ħafna postijiet, restaurants, diskoteki, cinema. U allura ħafna qed jassoċjaw dana il-vaċċin ma' dak li għadna kif rajna issa f'dan il-vers ta' ktieb ta' Revelazzjoni. Anke qed jgħidu f'ħafna postijiet li isma' jekk inti ma jkollokx il-vaċċin ma tistax taħdem.
U allura hawnhekk fejn qed naraw ħafna li qed jgħidu mela il-vaċċin hija l-marka tal-bima. Imma ejja ħalli inkomplu naraw. Għaliex kemm hija vera din it-teorija, din il-mistoqsija rridu nsaqsu, kemm hija vera din it-teorija li dana il-vaċċin jew xi vaċċin ieħor li jista' jiġi warajh jista' jkun il-marka tal-bima. Ejja ma naġlux u naraw mill-kelma talla, dejjem naraw li jkollkom il-kelma talla f'idejkom ħalli ssegwu tajjeb. Naraw mill-kelma talla x'inhu veru u x'mhuwiex veru. Illa nix hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti, ma rridux nibbiraw dak li qed nisimgħu, ma rridux nemmnu dak li qed nisimgħu għajn nagħmlu r-riċerki tagħna. Ftakru kemm ġejna mqarqin minn ħafna twemmin differenti. Bħalma jgħid Ġeremija, f'gideb ma tamawniex, f'gideb ma tawniex, ejja ma nkomplux f'dik it-triq, illum li nafu l-verità, ejja ħa niċċekkjaw il-verità x'qiegħda tgħid. Min meta Ġwanni kiteb il-ktieb ta' Rivelazzjoni, ħafna kienu dawk li ħarġu b'teoriji differenti ta' x'tista' tkun il-marka tal-bima. U pereżempju naraw fi żmien Neruni. Jaw min jgħid li Neruni kien il-bima u dak iż-żmien kien, għal dak il-poplu, għal dik il-ġenerazzjoni kien. U mbagħad wara pereżempju naraw il-Hitler u ħafna qalu li l-iswastika hija il-marka tal-bima. Jista' jkun li kienet għal dak iż-żmien għal poplu Talla, għax il-poplu Talla da minn dak li għadda taħt idejn Hitler. Ħa nitkellmu fuq dal-affarijiet. Anzi biex tkunu tafu qegħdin ukoll nippreparawlkom lezzjonijiet għax bħalissa jiena għaddej b'lezzjonijiet fuq il-ktieb tar-Rivelazzjoni fil-komunità Malta Messjanika. Ħajkun programmi żgur sensiela twila x'hemm 21 kapitlu u 21 kapitlu li qegħdin ngħadduhom vers. Huwa studju profond tal-tip tar-rivelazzjoni li qed nagħmlu fil-komunità Malta Messjanika. Vers, 21 kapitlu. Għax hekk għandhom isur l-istudji u tibżax ħanaraw ħanitkellmu anke fuq dawn l-affarijiet li qed insemmi f'dan il-programm. Imma kif qed ngħidilkom fi żmien Hitler kienet l-iswastika. Fi żmien Neruni ma ninsawx kien hemm il-Kolosseum. Ma ninsawx illi kienet il-Knisja Evanġelika Amerikana li ħarġet bit-teorija taċ-ċippa li din iċ-ċippa se tkun il-marka tal-bima. Jiena bħalma dejjem ngħid fil-programmi tiegħi jista' jkun xi darba l-bniedem jiġi ċċippjat għaliex it-teknoloġija hija dik li u sejrin fejn sejrin f'din id-dinja. Imma ma jfissirx imkien fil-Bibja ma naraw li bniedem jiġi ċċippjat biex ikun jistieħu l-marka tal-bima. U daw kollha ħanitkellmu fuqhom. Hemm anke min jgħid li niftakar studji jiena li l-barcode tal-affarijiet meta tmur tixtri hija l-marka tal-bima. Kien hemm min qal ukoll li anke il-code tal-pajjiżi tal-funtom li meta ċempel barra mill-Malta, kull pajjiż għandu l-code tiegħu. Kien hawn min qal li anke dik il-code hija il-marka tal-bima u ma nafx in-nies x'ma jivvintawx. Imma il-verità hija li minħareġ b'dawn it-tifsiriet ma tax każ wieħed ta' x'għandu jistudja fil-kelma. Fil-kelma Talla nsibu affarijiet li juruna li dawn l-affarijiet kollha li n-nies dejjem qalu din il-marka tal-bima ma tistax tkun il-marka tal-bima, inkluż din il-vaċċin. Mela, biex tistudja l-kelma Talla trid żewġ affarijiet. L-ewwel trid teżamina il-kuntest. Min qed jitkellem, fejn qed jitkellem, meta qed jitkellem, ma' min qed jitkellem. U it-tieni irridu nħallu l-Bibja tinterpreta l-Bibja. Irridu nħallu l-kelma Talla tinterpreta lilha nnifisha. Issa jiena meta ngħid dik għalija hija biżżejjed għax jiena imkien fil-Bibja ma nsib il-kelma ċippa. U għaldaqstant jekk ħaninterpreta x'qed tgħid il-kelma qatt ma nista' nasal għal konklużjoni ta' xi ċippa jew xi vaċċin. Il-kelma Talla hija
ċara fuq x'tinvolvi l-marka tal-bima u anke meta ser tiġi amministrata. Il-kelma tal-Alla tgħidilna x'inhi l-marka tal-bima u tgħidilna wkoll meta se tiġi amministrata. U għalhekk irdu naqraw il-tip tar-rivelazzjoni. Il-tip tar-rivelazzjoni jitkellem biss fuq ħaġa waħda. Ara kemm hemm affarijiet, kemm hemm nimmaġinaw aħna naqraw tip tar-rivelazzjoni, kemm hemm affarijiet li ħajseħħu. Fuq ħaġa waħda jitkellem. Il-qima lejn Alla. Dak huwa l-qofol tal-ktieb tar-rivelazzjoni. Inti il-min tqim, il-min tadura, wara min qed timxi. U għalhekk irridu nħallu l-kelma tal-Alla tinterpreta il-kelma tal-Alla u naraw li imkien ma tissemma l-ebda ċippa u l-ebda vaċċin. Ejja ħalli naraw x'inhu l-kuntest kif qed ngħidu l-ewwel irridu naraw il-kuntest u mbagħad inħallu l-kelma tal-Alla tinterpreta l-kelma tal-Alla. U meta niġu għall-kuntest allura l-ewwel irridu nifhmu li l-marka tal-bima mhijiex xi ħaġa li ser isseħħ għal xejn b'xejn. Hemm raġuni wara il-marka tal-bima u għadna ma wasalniex illum fi żmien li qed ngħixu għadna ma wasalniex għal dik il-pożizzjoni illi tiġi introdotta l-marka tal-bima. U għalhekk dal-vaċċin qatt ma jista' jkun bħalma ħafna fil-knejjes moderni Amerikanizzati tal-lum jgħalmu illi tista' tkun il-marka tal-bima. Biex naslu għall-marka tal-bima jridu jseħħu affarijiet oħra qabel jew inkella waqt l-istess żmien. Qabel saħħu dal-affarijiet ma tistax il-marka tal-bima tiġi introdotta u dan qiegħed kollu miktub fil-ktieb tar-rivelazzjoni. Minn hemmhekk qed noħorġu t-tagħlim tagħna. Affarijiet li l-kelma tgħidilna bihom li jridu jseħħu u mbagħad tiġi introdotta l-kelma il-marka tal-bima, imma s'issa dal-affarijiet għadhom ma bdewx iseħħu. Per eżempju, il-marka tal-bima tissemma fil-ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 13 vers 16, imma qabel dan il-vers irridu naraw x'qed jingħad qabel. U għalhekk irridu nistudjaw għall-kelma tal-Alla fil-kuntest, mhux naqbdu vers u nikkwotawh. Jiena naf minn xi 12 sen ilu ma rridx tidħol ġo diskoteka x'biex tidħol ġo diskoteka rridu jagħmlulek timbru fuq idejk. U x'ma nqalax fuq dan it-timbru għax jista' jkun il-marka tal-bima. Wasalna f'din radikolaġni ta' ħsibijiet ta' mentalità. Meta l-kelma tal-Alla tagħmilha ċara. Qed ngħidu li f'kapitlu 13 tal-ktieb tar-Rivelazzjoni vers 16 tissemma il-marka tal-bima. Imma ħana rridu mmorru minn qabel. Ħana naraw il-kelma x'qed tgħid u x'qed tgħid il-kelma f'kapitlu 13. Ejja ħammorru kapitlu 13 vers 7. U kapitlu 13 vers 7 araw jgħidilna hekk. U natara li tagħmel gwerra lill-qaddisin u talibhom. Tawa wkoll seta' fuq kull tribù u kull poplu, kull irsin u kull ġens. U nxteħtu jqimuha dawk kollha li jagħmlu fuq l-ard li sa mitwaqqif tad-dinja jisimhom mhux imniżżel fi ktieb tal-ħaruf il-maqtul, li ġie maqtul. Mela, x'qed jgħidilna dan il-vers? Vers 7 qed jgħidilna u natala li tagħmel gwerra lill-qaddisin ġifieri lil dawk li jemmnu u talibhom. Sissa l-poplu tal-Alla għadu ma ġiex megħlub. Sissa għadna nistgħu noħorġu nevanġelizzaw bil-libertà kollha. Sissa l-poplu tal-Alla għadu ma ġiex megħlub. Mela, qabel niġu għall-marka tal-bima, il-bima titiddura l-poplu tal-Alla, titiddura l-Iżrael. U meta nsemmi Iżrael f'din l-lezzjoni mhux qed nitkellem għal Iżrael il-pajjiż imma Iżrael spiritwali. Jiena u int nagħmlu parti minn Iżrael spiritwali. Jekk inti ma tix taċċetta dan, allura m'intix parti mill-poplu tal-Alla jiddispjaċini ngħidlek. L-ewwel ma jrid jagħmel il-bima huwa gwerra kontra l-poplu tal-Alla. Jeleb il-poplu tal-Alla u mbagħad indaħlu il-marka tal-bima. Imma sakemm il-poplu tal-Alla għandu l-irsien, għad għandu l-vuċi, qed niġġieldu kontra l-bima. Qed inżommu l-bima milli jagħmel l-affarijiet li jixtieq jagħmel. U ħan nitkellmu x'huma l-affarijiet li jixtieq jagħmel. Imma qed naraw li qabel naslu l-marka tal-bima irid l-ewwel id-dinja tkun immexxija minn din il-bima. U meta ngħidu bima qed nitkellmu mhux fuq xi mostru nerġa' ngħid, imma qed nitkellmu fuq qawwa.
Qed nitkellmu fuq gvern mondjali maqsum fuq 10 pożizzjonijiet differenti, 10 nazzjonijiet, li ikunu kollha daw l-10 mexxejja ta' daw l-10 nazzjonijiet kollha jagħtu l-lealtà tagħhom, kif qed tgħidilna l-kelma, jagħtu l-lealtà tagħhom lejn il-bima, u għalhekk il-bima mbagħad ikun jista' jagħmel il-gwerra kontra il-poplu tagħha, u mbagħad toħroġ il-marka tal-bima. Qed taraw kemm għadna l-bogħod għaliha mhux għax ma tistax issaħħa għax għal Alla xejn impossibbli, imma l-fattu li llum għadna ma wasalniex hemmhekk u din il-vaċċin ma tista' tkun il-marka tal-bima. Jekk inti taħseb li wasalnaw, jekk inti taħseb li diġà wasalna biex nieħdu l-marka tal-bima permezz tal dan il-vaċċin, permetti li nistaqsik, x'aħbarijiet tisma' u tara ħabib? Għax s'issa għadna maħniex qegħdin naraw dan il-gvern wieħed mondjali, anzi qed naraw gwerra bejn iċ-Ċina, l-Ewropa, l-Amerika, r-Russja, qed naraw pereżempju il-NATO u kontra il-Russja fuq l-Ukrajina. Mela għadna ma wasalniex biex kun hemm dan il-gvern mondjali immexxi minn Satana nnifsu, immexxi minn Satana nnifsu, u li permezz tiegħu mbagħad il-poplu jiġi mmarkat. Għadna ma wasalniex sem. Għalhekk nerġa' ngħid dal-vaċċin ma jistax ikun il-marka tal-bima. Naħseb jekk taw l-aħbarijiet sal-lum stess fuq l-aħbarijiet għadu għaddej il-battibek bej ir-Russja u l-Amerika u n-NATO fuq dak li qed jiġri fl-Ukrajina. U dan jorina li qed hemm qasma u għad m'hemmx ħsieb wieħed komuni fuq kif titmexxa d-dinja. U qed naraw li jrid ikun hawn qawwa immexxija minn Satana li tkun fuq l-art kollha. Sakemm il-pajjiżi n-nazzjonijiet għadhom maqsumin ma nistgħux naslu għall-marka tal-bima. Magħha jkun hemm ukoll mal-bima ma' din il-qawwa tiġi sapportjata mill-profeta l-falz li ser jaħdem id fit mal-bima. U araw xtajt nerġgħu morru Rivelazzjoni kapitlu 13 vers 11 illi jaqra hekk. Imbagħad rajt tiela mill-art bima oħra li kellha żewġ tiqrun bħal ta' ħaruf u kienet titkellem bħal dragun. Mela hawnhekk qed naraw li se jkun hemm bima oħra li ħatkun il-profeta l-falz illi ħatati is-sapport tagħha lil dan għall-gvern wieħed mondjali u toqgħodux tgħiduli mhux dik il-Knisja u mhux l-oħra, ma ninsewx jekk forsi ma tafux ċetajt l-istorja fi żmien Hitler, fi żmien in-Nażiżmu, kienet il-Knisja Rumana Kattolika stess li kienet biftehim ma' Hitler. Issa u x'għax beżat minnu, jew għax ridet teħles mill-poplu Ludi, dika jarawha l-istoriċi. Ma il-fatt hu illi kienu jaħdmu flimkien. Tajjeb? Ejja naraw issa Rivelazzjoni kapitlu 16. Vers 13. Rivelazzjoni 16, vers 13 jaqra hekk. Minn fom id-dragun, minn fom il-bima u minn fom il-profeta Arriq rajt ħarġin 3 spirti mirċsin qishom żrinċijiet. Issa, dinha pereżempju hija waħda eżempju tipiku ta' kif irdu naqraw il-ktieb ta' Rivelazzjoni. Da ħajkollhom żrinċijiet ħarġin minn ħalqhom? Le. Iż-żrinċ fil-tradizzjoni, fil-mentalità ebrajka, u din hija xi ħaġa li kelli ngħidilkom fil-bidu tal-programm. Tidu tinsew ħbib tiegħi, insew dak kollu li tallimtu, insew dak li tallimtu mill-Knisja Rumana Kattolika, insew dak kollu li l-Knisja Evanġelika Amerikana Moderna llum qiegħda tallimkom. U ibdew studjaw il-kelma tal-Alla b'mentalità ebrajka, mentalità lodija, bija ma tistax tifhem il-kelma tal-Alla. Ma tistax tifhem il-kelma tal-Alla b'mentalità tal-punent. U nafu t-taħwit li hemm fil-knejjes bil-mentalità li toħroġ mit-talim tal-knejjes tal-punent. Insew dak kollu li tafu u ibdew aqraw il-ktieb tar-Rivelazzjoni b'mentalità lodija. Żrinċijiet hawnhekk huma relatati ma' xjaten.
fil-mentalità ebrajka, fil-mentalità ludija, iż-żrien ġuwa relatat ma' xjatel. Mela x'qed naraw hawnhekk? Hawnhekk qed naraw li id-dragun, il-bima u l-profeta l-qarrieq minn fomhom joħroġ erq kliem imxajtan, kliem biex iqarqu bin-nies tad-dinja. Dak li qed jgħid dan il-vers. Dan it-tlieta għadna mhux qed narawhom maqudin. Għadna maħniex naraw il-bima, id-dragun u l-profeta l-fals maqudin flimkien u qabel naslu għal-marka tal-bima irridu naraw dawn il-profeziji jinsaħħu. Għalhekk qed naqralkom dan l-iskritturi ta' affarijiet li jridu jseħħu qabel ngħaddu għal-marka tal-bima. Qabel naraw dal-affarijiet il-marka tal-bima ma nkunux qegħdin noħduha. Ejja ħalli naraw inkomplu rivelazzjoni, nerġgħu mmorru ktib ta' rivelazzjoni jew Apokalissi skont x'tip ta' Bibbja għandek. Kapitlu 13 minn versi 13 sa 16 u minn versi 13 sa 16 jaqraw hekk. U hija tagħmel sinjali kbar qed jitkellem fuq il-bima jerġa' tajjeb li saħansitra tniżżel nar mis-sema fuq l-art quddiem il-bnedmin. Isimgħu għax qed ngħid, għax dawn l-affarijiet għadhom ma bdewx iseħħu, dawn l-affarijiet idu jseħħu qabel ngħaddu għall-marka tal-bima. Ejja nerġgħu narawh u nkomplu sejrin. U hija tagħmel sinjali kbar. Hekk li saħansitra tniżżel nar mis-sema fuq l-art quddiem il-bniedem, quddiem il-bnedmin. U tawa s-seta li tagħmel is-sinjali quddiem il-bima u li bihom hija tqarraq bin-nies tal-art. Dawn l-10 nazzjonijiet li jagħtu s-seta lil dan il-profeta l-fals, dan il-profeta l-fals jibda jagħmel is-sinjali, jagħmel il-mirakli anke quddiem il-bima u d-dinja tiġi mqarqa u taħseb li dawn l-affarijiet huma kollha minn Alla. S'issa għadna ma wasalniex. Sem, resqin lem, ma għadna ma wasalniex. U rridu jisaħħu tal-affarijiet biex nieħdu l-marka tal-bima. Qed nagħmel enfasi qed insemmi ħin kollu biex forsi tifhmu x'qegħdin ngħidu. Ejja ħankomplu. Mela, u tawa seta li tagħmel is-sinjali quddiem il-bima u li bihom hija tqarraq bin-nies tal-art u tgħidilhom isawru xbija lill-bima li kienet qalet id-daqqa tas-sejf u baqgħet ħajja. U tawa wkoll lis-seta li tagħti spiritu ta' ħajja li xbija tal-bima hi wkoll titkellem u twassal għall-mewt lil min ma jixtieħedx iqim ix-xbija tal-bima. Hija ġġiel lil kulħadd, iż-żgħir, il-kbir, l-għolja, il-foqra, il-ħielsa u l-irsiera, kulħadd issillu marka fuq idu l-għannija jew fuq ġbienu. Mela, diġà qed naraw il-marka tal-bima ħadd toħodha mhux jekk ma toħodx l-injection, mhux jekk ma toħodx il-vaċċin, jekk ma tagħtix qima lill-bima. U din hija interessanti. Nerġa' ngħidilkom, aħna qed nistudjaw il-tip ta' rivelazzjoni fil-komunità tagħna, daw kollha qed nitkellmu fuqhom, daw kollha qed niftħuhom naraw xi jfissru vers u huwa interessanti li nkunu nafuhom dal-affarijiet. Għaliex qabel naraw dak li hawn miktub f'dan għall-flus li għedna kif rajna ma tistax tiġi introdotta l-marka tal-bima. Mela d vaċċin mhuwiex il-marka tal-bima. Issa, poġġi dak li qed naqraw fil-kuntest u naraw li l-bima ser ikollu fuq l-art kollha. Bħalissa maquda id-dinja politikalment, id-dinja maquda bħalissa fi ħsieb wieħed. Żgur li l-pajjiżi Iżlamiċi ma jaqblux ma' ċertu liġijiet illi qed jgħaddu l-gvernijiet tal-punent. Imma tiġi żmien meta il-liġijiet ikunu għal kulħadd u kulħadd irid jobdihom. Għadna ma wasalniex sen. Qed naraw li il-profeta l-fals ser juża sinjali sopranaturali biex iqarraq bil-popli fejn saħansitra inżel in-nar mis-sema. Dan irid iseħħ. Dan irid jgħaddi l-ewwel qabel niġu għal marka tal-bima. U huwa f'dan il-kuntest li tiġi introdotta din il-marka meta jkunu qed iseħħu daw l-affarijiet. Provaw ifmu li ma tistax inti tuħu l-marka tal-bima qabel inkunu nafu minnu il-bniedem li huwa magħruf bħala l-bima u li qabel naraw il-qerq tiegħu.
L-ewwel irridu nkunu nafu minnu dan il-bniedem. U ħankunu nafu minnu meta jfeġġ dan il-bniedem illi ħajaqqad dana il-Gvern Mondjali magħmul minn 10 diviżjonijiet differenti, meta jfeġġ dan il-bniedem ħankunu nafu minnu bl-affarijiet li bda jgħid, bl-affarijiet li bda jagħmel. Sakemm ma joħroġ dan il-bniedem ma nistax naslu. Jiena niftakar ma nafx kemm il-sena ilu issa kien hawn profeta partikolari li qal illi dan il-bniedem kien diġà qed jara fuq l-aħbarijiet fuq it-television. Fejn hu? Minnu? Għadha mhux qed nitkellmu l-bieraħ jew l-beraħ lula ta' issa qed nitkellmu wara ma naf 10 snin ilu. Fejn hu dal-bniedem? Qabel naraw dan il-bniedem ma nistgħux ngħaddu għall barka tal-bima għax se jkun dan il-bniedem li jaqgħad dan il-Gvern Mondjali baxar tirjus differenti illi jordna il-marka fuq il-poplu. Għaw min jgħid illi anke dan il-vaċċin jista' jkun marbut ma' vaċċini oħra li jistgħu joħorġu fil-futur u li flimkien daw jiffurmaw xi tip ta' ċippa ġo ġissimna u mbagħad minn dik ċippa jibdu jikmandawna x'nieklu ma niklux u x'nagħmlu x'ma nagħmlux u min nadoraw fi xħin ħafna minn dal-affarijiet. Il-kelma ħbib tiegħi, il-kelma ta' Alla ma tgħidx hekk. Kunu għafu illi l-marka mhux xi ħaġa li tieħu mingħajr ma taf. Il-marka hija xi ħaġa li inti tittaċċetta. Alla mhuwiex Alla kattiv illa ħajkastiga l xi ħadd fuq xi ħaġa li ma jafx. Jekk inti ħatieħu xi forma ta' marka ħatoħodha għax ser tagħżel int. U dan narawh minn dak stess li l-kelma tgħidilna fil-ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 14 din id-darba, kapitlu 14 versi 9 u 10 illi jaqraw hekk ara. U anġlu ieħor, it-tielet wieħed, ġie warahom jgħid bleħen qawwi. Min jinxteħed iqim il-bima u xbija tagħha u jieħu il-marka fuq xbinu jew fuq idu u wkoll jixrob mill-inbit tal-kolla talla li hemm inferra safi fit-tazza tal-qilla tiegħu u jinħaraq b'nar u kubrit quddiem l-anġli qaddisin u quddiem il-ħaruf. Mela hawnhekk qed jagħmilha ċara dal-anġlu illi inti tittaċċetta li toħodha. Issa saqsi lilek innifsek. Dawk kollha li llum ħadu l-vaċċin. Ejn ngħidu daw jien naf qabel joħroġ vaċċin ieħor issa jilħqu jmutu minn biżmien minn b'xi mard. Allura daw kollha ħajgħaddu issa minn taħt il-kolla tal-Alla. Ma tgħidx hekk il-kelma tal-Alla, żgur li le. Qed naraw li Alla huwa Alla li jħobb, għalhekk aħna ngħidu Alla huwa imħabba u li Alla jafża qabel jikkastiga l-poplu tiegħu. U Alla qed jafżana permezz tal-tip ta' rivelazzjoni fejn fih imkien ma nsibu la vaċċin u l-ebda ċippa. Imma ftakru xi jgħid fil-vers l-ewwel vers tal-ewwel kapitlu tal-istess ktieb ħbib tiegħi. Kapitlu 1 vers 1. Araw xi jgħid. U jgħid hekk. Rivelazzjoni 1 vers 1. Ir-revelazzjoni ta' Jaxxua il-Messija li tajilu Alla biex jarraf lil-qaddejja tiegħu b'dak li għandu jiġri ma jdumx. Mela Alla qed jgħidilna dan it-tip tar-revelazzjoni qed jitih ma mhux il-kulħadd huwa l-qaddejja tiegħu. Issa meta ngħidu qaddejja tiegħu pjuttost qed niġbru nies f'kategorazzjoni tajjeb. Imma qed jagħmililna ċara li l-messaġġ huwa għall-poplu tiegħu. Alla qed iwissi l-poplu tiegħu, qed jinformah x'ġej, qed jafżah minn qabel biex ikun preparat. U allura x'inhi r-relazzjoni li Alla qed jagħtina f'dan il-ktieb rigward x'inhi l-marka tal-bima, x'inhi r-rivelazzjoni li Alla qed jagħtina.
U hawnhekk nidħlu għat-tieni punt li semmejna fejn naraw illi il-Bibja, apparti li naqrawha fil-kuntest tagħha, irdu nħallu il-kelma talla tinterpreta l-kelma talla. Il-Bibja tinterpreta il-Bibja. U biex nagħmlu hekk irridu nerġgħu morru kapitlu 14 tal-tip ta' Rivelazzjoni, iwa għanduru naqra, imma dak huwa l-istudju ħbieb tiegħi. Versi 9 u 10 u nerġgħu naqraw, ħa naraw x'qal. U hemm xu ieħor, it-tielet wieħed, ġie warahom jgħid bleħen qawwi. Min jixtaħet iqem il-bima u xbija tagħha u jieħu l-marka fuq ġbinu jew fuq idu, u wkoll jixrob mill-inbit tal-kollha tagħna li hemm minferra safi fit-tazza tal-qilla tiegħu u jinħaraq b'nar u kubrit quddiem l-anġli u l-qaddisin u quddiem il-ħaruf. Issa, araw xi jgħid il-vers ta' wara. Ejja naraw xi jgħid vers 12. Għax hekk qed nistudjaw fil-kuntest, hekk qed inħallu l-kelma, tinterpreta l-kelma, f'dan qiegħed is-sabar tal-qaddisin ta' dawk li jħarsu il-praċetti ta' Alla u l-fidi f'Jaxua. F'Ġesu ġifieri, għal min jafu Ġesu. Mela x'qed jgħid hawn? Hawnhekk qed jgħid illi dawk li verament għandhom is-sabar, dawk li verament se jistaportu sal-aħħar, dawk li verament mhux se jieħdu l-marka għax mhux se jaċċettawha huma dawk li qed iħarsu l-mandamenti u issa huwa tħallaf suġġett bil ħafna. L-10 mandamenti mhux 9. Importanti li ddaħluha f'raskom di. Dawk li ħarsu l-10 mandamenti ta' Alla u għandhom il-fidi f'Jaxua il-Messija. Għaliex qed ngħiduh dan? Intom tafu li aħna mit-talim li nagħmlu kif il-Iżrael huwa maqsum bej Ġuda, it-tribu ta' Ġuda li jimxi mal-liġi tagħha, u mbagħad dak li jissejħu id-dar ta' Ġuseppi jew inkella Iżrael illi huwa format mill-Kristjani, Kristjani li jimxu wara Jaxua imma ma jżommux il-liġi tagħha xejdu ma dixtod. U hawnhekk qed naraw kemm verament issa daw it-tnejn irridu jingħaqdu għaliex dawk għandhom dawk li għandhom is-sabar se jibqgħu jiġġieldu sal-aħħar, dawk se jirrifjutawha il-marka tal-bima, dawk li għandhom kemm il-liġi tagħha u jżommu l-liġi tagħha għax jemmnu bil-fidi f'Jaxua. Illa għaliex għax jekk inti temmen f'Jaxua timxi wara Jaxua u biex timxi wara Jaxua tagħmel l-affarijiet li Jaxua kien jagħmel u Jaxua ġifieri Ġesu kien iżomm il-mandamenti tagħna kollha, mhux 9 kollha, u aħna bħalu irdu nagħmlu dak l-eżempju li tagħna Jaxua biex nimxu warajh. Dawk li ma jaħdux il-marka huma dawk li jżommu il-kmandamenti tagħna. Bil-maqlub. U għawek fejn tiddu tifhmu x'inhi l-marka tal-bima ħbib tiegħi. La hija ċippa u laqqas hija xi vaċċin. Xogħol il-bima huwa li ġiel il-poplu ma jobdix il-kmandamenti tagħna. U forsi tgħiduli u hija mhux wieħed ma nżommux, ir-raba wieħed aħna ma nżommux is-sibt qaddis. Ftakru x'jgħid ġarbu ħbib tiegħi. Illi jekk inti ksirt wieħed tiksirhom kollha. Ftakru x'jgħid l-Apostlu. L-10 kmandamenti huma 10 u qatt ma saru 9. Ejja ħankomplu. Allura, fiex tikkonsisti il-marka tal-bima? Meta jfetx il-bima fuq l-art ser ikun hemm kmandament partikolari li ser ikun marbut mal-marka tal-bima. Iva, dan huwa ir-raba' kmandament. X'inhu r-raba' kmandament? Għal min għandu l-Bibja fidejh nitlobkom tiftħuha u taqrawh bajnejkom. Ktib ta' l-Eżodu kapitlu 20 vers 8. Ftakar u l-uniku kmandament li qed jgħidilna ftakar tinsawx ġifieri, tinsiex. Fjum is-sibt u qazzu, żommu qaddis, dak li qed jgħidilna Alla f'dan il-kmandament. Qed jgħidilna ftakar. L-uniku wieħed li qed jgħidilna ftakar għaliex għax Alla jaf li l-Kristjani il-vera Kristjan mhux ser joqtol, il-vera Kristjan ma jmurx jisraq, il-vera Kristjan iħobb il-proxmu tiegħu. Il-vera Kristjan jemmen li Alla wieħed hemm biss, Alla qas ix-xemm hekk tgħidilna. Imma
Il-Kristjan Alla kien jafu għawek ma xnuqot naħlek nidħol fl-istorja, kien jaf li l-poplu tiegħu se jiġi mferrex mad-dinja kollha u għax ġi mferrex mad-dinja kollha nesa dak li Alla dejjem qallu, nesa jżomm is-sibt qaddis, imma bħalma ħanaraw dan huwa wieħed mhux huwa wieħed huwa kmandament, l-iktar kmandament importanti fejn tidħol il-marka tal-bima. Innotaw kemm għallet importanza għal ħarsien tal-jum qaddis tas-sibt. Ejja morru fil-Ktieb tal-Esodu, kapitlu 31 vers 13. Esodu 31 vers 13. Araw xi jgħid. U l-mulej qal lil Mosè, kellem il-ulied Iżrael u għejdilhom fuq kollox ħarsu s-sibtijiet tiegħi, għax dan u sinjal bejni u bejnkom minn ġenerazzjoni għall-oħra li jien il-mulej li nqaddiskom. Alla stess qed jgħidilna f'din l-Iskrittura li nżommu l-jum tas-sibt qaddis huwa sinjal bejnu u bejn il-poplu tiegħu, bejn Iżrael. Nerġa' ngħid, Iżrael mhux il-pajjiż, Iżrael huwa l-poplu tagħha. Il-Knisja la dik Rumana Kattolika waqqas dik Evanġelika Amerikana qatt ma ħadet post Iżrael, post il-poplu tagħha, il-poplu tagħha jaqbel il-poplu tagħha. Imma spiritualment jiena u inti aħna Iżrael. Jekk verament nemmnu falla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Ġakob. U Alla qed jgħidlu l-Mosè, qed jgħidlu fakkar in-nies biex fuq kollox jiġifieri. Jiġifieri wara dak il-kmandamenti kollha li tajtkom, fuq kollox ftakru biex iżommu s-sibt qaddis. Għax huwa tajjeb li ma toqtolx, huwa tajjeb li ma tisraqx, huwa tajjeb li ma tidajx, huwa tajjeb li ma tixtieqx l-affarijiet ta' sieħbek u tal-ġar tiegħek. Huwa tajjeb li tweġġaħ l-ommok u l-missierek, imma tinsiex fuq kollox biex l-jum tas-sibt iżommu qaddis. Dan huwa kmandament li Alla qed jagħti lili u lilek bħala parti minn Iżrael, kif jgħid Pawlu għandna ġejna issa ħaġa waħda mal-poplu tagħna, ġejna mlaqma ma' Iżrael. Mela ġejna mlaqma ma' Iżrael, aħna issa parti minn Iżrael. Jekk aħna parti minn Iżrael, irridu nimxu mal-kmandamenti li Alla ta' l-Iżrael fid-deżert. U ftakru li fid-deżert ma kienx hemm nies minn Iżrael biss, kien hemm nies minn ħafna nazzjonijiet differenti illi ħarġu ma' Mosè mill-jasar ta' l-Eġittu. Tajjeb? Ejja ħalli naraw ukoll kif Alla jħares pereżempju lejn il-festi tiegħu. Pereżempju dan huwa żmien importanti qegħdin issa ormai fit-2 ta' Diċembru llum. Importanti nkunu nafu illi Alla għandu 7 festi. U dawn 7 festi l-Knisja, il-poplu tiegħu irid jiċċelebrom, irid jaqpa' jżommhom. X'għamlet il-Knisja? Il-Knisja warbet il-festi tagħha u ħadd ma jiċċelebrom mill-ħafna dawk li seħħu Kristjani, u mhux tal-li warbuhom tal-li jiċċelebraw festi pagani, festi li Alla għalinna u ma tant moqżiża jekk taqraw l-Ktieb ta' Malakija. Alla jħares li l-festi tal-bniedem kif jiċċelebraw bħala ħmieġ, jiġifieri ippurgar, imċappas ma' wiċċ ta' bniedem. Daqshekk moqżiż, daqshekk ħares lihom bl-ikraħ il-mulej il-festi tagħna, daqshekk jobodhom. Imma aħna x'għamilna aħna warrabna l-festi tal-mulej biex niċċelebraw festi pagani. Ma mmorrux b'hemm xi kejk tal-Christmas u ma laqtux xi biċċa minnu. Tajjeb, imma Alla x'jgħid fl-istess Ktieb tal-Esodu, Esodu kapitlu 13 vers 9 araw xi jgħid Alla. U din tkun għalik sinjal fuq idejk u tifkira bejn għajnejk biex il-liġi tal-mulej tkun fuq fammok għax il-mulej kellu juri l-qawwa ta' driegħu biex ħarġek mill-Eġittu, inti żżomm din il-liġi fi żmienha minn sena għal sena. Imkien ma qed jgħidilna l-mulej li xi darba ħadd jieqaf, din hija biss invenzjoni għarrieqa tal-Knisja kemm Rumana Kattolika u kemm dik Evanġelika Amerikana. Illi jirdu jqarqu bin-nies meta jgħidu li din il-liġi mhux għalina, aħna m'għandniex nimxu wara din il-liġi. U jsibu l-iskużi kollha biex jippruvaw iwaqqgħu l-argument, imma qed naraw kif Alla qalilna li din il-liġi hija sinjal. Din il-liġi hija sinjal fuq idejna u bejn għajnejna, fuq moħħna ġifieri jew bejn għajnejna. Imkien ma naraw li Alla
iċċippa l-poplu tiegħu x'imkien naraw li Alla għamel xi ċippa ġol bniedem, x'imkien naraw li Alla ta' xi vaċċin il-bniedem biex jimmarkah b'xi marka le. Għalilna il-marka li intom tiegħi huwa li timxu wara l-liġi tiegħi, wara l-kmandamenti tiegħi. Mela, il-marka tal-bima x'inhi? Loġika. Xogħol il-bima, xogħol Satana sar ikun biex jipprova jwaqqaf in-nies, speċjalment il-kredenti jipprova jwaqqaf il dawk li jemnu milli verament jaduraw l-Alla billi jimxu wara l-kmandamenti tiegħu. U jekk ix-xitan, jekk Satana jirnexxielu jwaqqaf il-Knisja milli timxi mal-kmandamenti, allura issa dawk huma immarkati bil-marka tal-bima. Imkien maħna qed naraw illi huwa xi bniedem li ħajmmarkana. Min fejn ġibni għadi ta' ċippa, min fejn ġibni għadi tal-vaċċin li tista' tkun il-marka tal-bima. Imkien hemm miktub fil-Bibja illi l-bniedem ħajċippja l-bniedem, il-bniedem ħajmarka l-bniedem. Għal-Alla, jekk inti qed timxi warah, jekk inti qed timxi wara l-liġi tiegħu, inti immarkat li inti talla. Jekk inti m'intix timxi warah, jekk inti m'intix iżżomm il-kmandamenti kollha, inti immarkat li inti tal-bima. Daqshekk sempliċi l-affari, ħbib tiegħi. U qed naraw li nżommu s-Sibt Qaddis huwa sinjal ta' ubbidjenza tal-poplu ta' Alla lejn Alla. Mela, sinjal ta' diżubbidjenza huwa x'inhu? Illi ma żommx is-Sibt Qaddis. Mhux tal-li ħafna ma jżommux is-Sibt Qaddis, tal-li joħorġu għatta blaħabel kontra dan il-kmandament. Għalaw naqra x-xitan kemm huma kak qed juża knejjes Kristjani biex ibbijat il-poplu tal-Alla minn Alla u jiġi mmarkat bil-marka tal-bima. X'jiġifieri Alla immarkana fuq id-dejna u bejn għajnejna. Jiġifieri, aħna immarkati li aħna ta' Alla permezz ta' dak li nagħmlu u permezz ta' dak li nemmnu. Għax inti taħseb f'moħħok dak li temmen. Għal daqstant jekk inti temmen fil-kelma tal-Alla, jekk inti temmen fil-kmandamenti tal-Alla, inti f'moħħok għandek il-kmandamenti tal-Alla u f'qalbek għandek il-kmandamenti tal-Alla. Mela jekk ħatamel xi ħaġa, ħatamilha għax taf il-kmandamenti tal-Alla. Jew inkellek kont ħatamel xi ħaġa ħażina, ma tagħmilix għax taf xi jgħidu l-kmandamenti tal-Alla. Min-naħa l-oħra, il-marka tal-bima fuq l-idejn u fuq il-moħħ hija l-istess ħaġa. Jekk inti tagħmel affarijiet illi jmorru kontra l-liġi tal-Alla, inti għandek il-marka tal-bima. Jekk inti f'moħħok dejjem tberren u taħseb kif se tagħmel il-ħażen u ħafna affarijiet oħra kif flok ħatadura l-Alla ħatadura xi ħaġa oħra. U mhux bil-fors qed ngħidu statwi idoli ta' ġifieri jista' jkun programm tat-television, jista' jkun kantant, jistgħu jkunu ħafna. L-idoli tad-dinja jistgħu jkunu l-flus, jista' jkun id-divertiment. Meta inti tagħmel dal-affarijiet u taħseb fuq dal-affarijiet, inti ħiġi markat bil-marka tal-bima. U danu l-iskop li aħna ġejna maħluqin, bibti aħna ġejna maħluqin biex naduraw u nagħtu qima l-Alla. L-iskop tax-xitan huwa li jdawwar dik il-qima lejh. U dana se joħroġ ħafna fl-istudju li ħanati is-sibt li ġej fuq kapitlu 17 tal-Ktieb tar-Revelazzjoni huwa studju interessanti ta' kif se jirnexxielu idawwar id-dinja Satana illi tadura lilu. Dawk li ma jaċċettawx li jadurawh, dawk se jkunu immarkati minn Alla li huma tiegħu. Il-bima se jimmarkhom illi dawk mhux tiegħu. Imma la se joqgħod jagħmilhom injections, u la joqgħod jagħmilhom ċippa. Xejn minn dan. Ftakru li ħafna affarijiet milli naqraw fil-Bibja irridu naħduhom fil-kuntest li huma. Meta tgħid bima ma jfissirx li ħajkun xi żiemel jew xi baqra li tmexxi d-dinja. Tajjeb, u l-istess meta qed nitkellmu fuq il-marka. Il-bima ma jxejħ li fis-sistema politika ta' gvernijiet li ser jingħaqdu u jagħtu l-qima tagħhom lil Satana. Ituħ l-awtorità kollha u ħajibda jmexxi gvernijiet li jkunu qed iwettqu pjan diaboliku permezz ta' kif imexxu id-dinja.
U biex nikkonkludu ngħaddu għall-aħħar skrittura li Ġwanni stess jgħid fil-ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 13 vers 8 fejn jgħid hawn qiegħed l-erf min għandu moħħu ħajobsor x'inhu n-numru tal-bima għax in-numru tal-bima hu 666. U ħafna jippruvaw ifittxu x'inhu da 666 imperfezzjoni. Dak li tfisser. Il-numru 7 dejjem huwa relatat mal-perfezzjoni fil-Bibja. 666 huwa imperfezzjoni. L-għażla fidejk. Nerġa' ngħid, dal-programm mhux jekk għandek tuħu l-vaċċini jew le dik aħna nħalluha fil-libertà tal-kredent kulħadd jagħmel dak li jħossu, imma jekk inti m'intix tuħu l-vaċċin għax qed tibża li tista' tkun il-marka tal-bima, ikkuntattjana ingħaqad magħna fl-istudju ħalli tkun tista' tifhem aktar x'qed jgħid Alla fuq dawn l-affarijiet li qed iseħħu. Qed nippruvaw forsi anke nagħmlu dan għat-tagħlim tat-tip ta' rivelazzjoni u ntellawulkom fuq YouTube biex tisimgħuhom, imma ovvja se joħdilna iż-żmien, se joħdilna il-ħin, ma btidu tingħaqdu magħna, ibatulna messaġġ u nhar tas-Sibt inkunu nistgħu permezz ta' Zoom anke ninkludukom tisimgħu it-tagħlim tagħna. Allum se nieqaf ħbib tiegħi bħalma dejjem ngħidilkom għad toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem u qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insemmilkom.